L-Ewroparlamentari Malti Alfred Sant qal li l-Kummissjoni Ewropea għadha mhix qed tagħti biżżejjed attenzjoni għal qagħda tas-sajjieda tradizzjonali tal-Mediterran fosthom dawk ta' pajjiżna. Fi kliem Sant din għadha mhix qed tifhem li ċerti regoli ħarbtu l-mod kif kien jinqabad it-ton tradizzjonalment u mhix qed tirrikonoxxi li sajjieda tradizzjonali qed jaffaċċjaw kundizzjonijiet regolatorji u kompetittivi li mhumiex jippermettulhom isostnu l-għajxin tagħhom. Alfred Sant żied li hija ħsara li dan qed jiġri f'isem politika għall preservazzjoni tal-istoks tal-ħut, politika li hija meħtieġa. Alfred Sant iddikjara dan meta kien qed jirreaġixxi għal risposta tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-sajd tat-tonn fil-Mediterran ċentrali. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-politika komuni tas-sajd teħtieġ li kull bastiment tal-Unjoni Ewropea, irrispettivament mid-daqs tiegħu u ż-żona tas-sajd, iħodd l-art il-qabdiet kollha tas-sajd li huma soġġetti għal limiti ta' qbit u fil-Mediterran anki dawk li s-sajd tagħhom huwa limitat minħabba daqsijiet minimi. Dan l-obbligu għandu jidħol fis-seħħ skont it-tipi ta' ħut li jinqabdu u mill-ewwel ta' Jannar 2015 se jkun japplika għal ħut kbir bħal tonn u pixxi spat. Alfred Sant qal li r-regoli fis-seħħ bħalissa għal bastimenti ta' tkarkir industrijali jidhru li qed jiġġeneraw għad kbir ta' skartar mhux irrappurtat li huwa ta' ħsara għall-istok tat-tonn. Fl-istess ħin żied Sant dawn iħolqu restrizzjonijiet kbar għall-aneġġ tas-sajd li jirriżultaw f'ħela żejda ta' riżorsi tas-sajd.